Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ilu għal dawn l-aħħar xhur jgħid li grazzi għat-tmexxija tal-Gvern immexxi minnu Malta ma ntlaqtitx ħażin mill-kriżi ekonomika internazzjonali bħalma ġara lil pajjiżi oħra. Madankollu rapport tal-Unjoni Ewropea jagħti stampa għal kollox differenti. Ir-rapport Spring Economic Outlook juri li Malta ntlaqtet mill-kriżi finanzjarja ħafna qar mill-intqal mill-Gvern oriġinarjament. Dan ir-rapport jinnota li l-Gvern kien ippubblika statistika li turi li Malta ma tlaqtitx mill-kriżi ekonomika. Madankollu issa wara reviżjonijiet li saru fl-istess statistika jirriżulta li l-ekonomija Maltija kienet ħafna aktar mill-intqal oriġinarjament. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika minn żmien għal żmien jippubblika ċifri ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Fil-fatt oriġinarjament kien intqal li fl-2009 l-ekonomija Maltija kienet b'2%. Effettivament iżda wara l-aħħar reviżjonijiet li saru ħareġ l-ekonomija Maltija kienet b'3.5%. Ir-rapport Spring Economic Outlook jgħid li dan ifisser li l-kriżi ekonomika internazzjonali laqtet lil Malta bħalma ntlaqtu pajjiżi oħra Ewropej. Dan imur għal kollox kontra dak li l-Prim Ministru qal fl-aħħar xhur, jiġifieri li Malta ma ntlaqtitx minn din il-kriżi. L-Spring Economic Outlook jattribwixxi dan it-tnaqqis fl-ekonomija Maltija għal nuqqas ta' investiment, tnaqqis fil-konsum tal-Maltin u Nawċin u minħabba prezzijiet għoljin tal-enerġija bħad-dawl, ilma, gass u fuels. Meta nhar il-ħadd kienet jitkellem f'Ħan Safi, il-Ministru Tonio Fenek qal li reviżjonijiet l-isfel bħal dawn ta' tkabbir tal-ekonomija huma affarijiet normali.